50 sena mit-tmiem tal-interdet f'pajjiżna, is-saċerdot Ryan Lipaċ ħareġ b'attakk personali fil-konfront ta' Yvonne Micallef Staffraċ mart l-avukat Joe Micallef Staffraċ għax irrakkontat ma' One News li kellha tiżżewweġ ġo sagristija u mhux fil-Knisja. Dan għax żewġa spiċċa interdettjat għax kien fl-eżekuttiv tal-Partit Laburista. Madankollu, 50 sena wara, is-saċerdot żagħżugħ Ryan Lipaċ orkitu għajnu b'dan ir-rakkont imqaqqal tal-familja Micallef Staffraċ u dlong qabad jikkummenta bl-aktar mod personali fuq il-kopja u fuq bintom. Fil-fatt wara li l-Ministru Evarist Bartolo kummenta dwar din l-istorja, is-saċerdot Paċ qal li Micallef Staffraċ missa ma tkellmitx għax bħalissa qed tgħix f'dar tal-anzjani tas-Sorijiet. Is-Sinjura Yvonne Micallef Staffraċ missa tirringrazzja lill-Knisja li fil-mument tal-bżonn ju żewġa sabu s-Sorijiet Dominikani li laqgħuhom f'dar Santa Katarina u qed iduru bihom qal is-saċerdot. Dan ma kienx biżżejjed u f'kumment ieħor sejħilha ingrata. U wkoll inset issemmi li bintom ħadet l-edukazzjoni minn idejn is-Sorijiet u tas-Sacred Heart fis-skejjel tal-Knisja. Imma dan kollu nsejnieh x'ingratitudni, kiteb is-saċerdot. Madankollu jidher li fis-sigħat li għaddew għalaq il-profil fuq Facebook. Din ma kienx l-ewwel darba li dan is-saċerdot spiċċa f'nofs kontroversja. Is-sena l-oħra ħada tabla ħabel fil-konfront ta' mara li tilfet 5 tfal fuq perjodu ta' 10 snin minħabba kondizzjoni rari. Dakinhar huwa kien saħansitra allega li l-istorja kienet iffabbrikata u li kellha l-intenzjoni biss biex tagħmel ħsara lill-Knisja f'Malta. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.